iktar tard waqt il-programm. Issa magħna fuq l-istudio ħanilqgħu magħna kantant li ilna nisimgħu bih, kantant bravissima ħafna lil Fabrizio Faniello. All right, Fabrizio. All right. All right, jena. Allura, x'ħad kantana sabiħ il-lejla? Mela. Grazzi. Mela, kantaw żewġ kanzonetti li ktibtom jiena flimkien ma' l-ewwel Borġ. U l-ewwel waħda hija kliem ukoll tal-Professur Pepe wkoll. Fit-Tarf Tat-Triq li ktibta wkoll waqt li konti qed ix-shelter bħal ta' żmien sena. U mbagħad Walking Away ukoll. Kanzunetta li titratta ovvjament bil-problemi kbar. Nisfortunatament, żgħażagħ tal-lum għadu jgħadlu fihom hija droga. Mela kollox fidejk. Grazzi lina. Fisqa bla triq sejjer jew ġej nistaħban noli minn nifsi m'għandi xejn kif dħalt hawn ġew id-drogi bkew inħossni sew għax baqgħu barra u ħallejthom jistennew. Nisa bħerqan forsi ferħan għax il-mafra hija il-fejqan u jaħassa kieku kien insib minn jien. Fittixna l-klim ġa kienu hawn it-tarf tat-triq ġa qed naraw ngħixu nimxu l-ħol flimkien u l-ġiena tuħ nismin. It-tarf tat-triq ġa qed naraw u waqafna nittimbraw ngħixu nimxu l-ħol flimkien fl-aħħar qed inħobb minn jien. Kemm tajt bissi lil min fit-triq ridni nfiq immissa f'ħajti rġajt qomt u bdejt nixtieq nemmen li jien irrid li nikber u niċkien u nittama kieku kien jisfnu flimkien. Waqft infittex kull imkien għaliex fija kien hemm jien mill-imħabba ta' ġo fik son ftit għalik. Fittixna l-klim ġa kienu hawn it-tarf tat-triq ġa qed naraw ngħixu nimxu l-ħol flimkien u l-ġiena tul iż-żmien. It-tarf tat-triq ġa qed naraw u waqafna nittimbraw ngħixu nimxu l-ħol flimkien fl-aħħar qed inħobb minn jien. Tila xemx qed nara m'għadux il-ksir u jekk naqgħu nerġa' nqum nibqa' qawwi u sħiħ. Fittixna l-klim ġa kienu hawn it-tarf tat-triq ġa qed naraw ngħixu nimxu l-ħol flimkien u l-ġiena tuħ nismin. It-tarf tat-triq ġa qed naraw u waqafna nittimbraw ngħixu nimxu l-ħol flimkien fl-aħħar qed inħobb minn jien. Grazie ħafna. Proset ħafna li. Proset inti wkoll, mamma mia, kemm taf il-urġali. Grazzi ħafna, grazzi ħafna. Bravissimo. Thank you. Proset ħafna sta naraw il-bambini iktar tard. Grazie. Tista' timxi fuq il-passarella? Issa